Mixja ta' 450 sena mill-parroċċja Pawlina fil-Belt Valletta u minkejja l-isfidi kontinwi fil-kapitali, il-parroċċja ta' San Pawl qed taħdem biex il-komunità tibqa' ħajja. Infatti fl-aħħar żmien il-parroċċja ta' San Pawl ħadmet biex isir xogħol fiċ-ċentru parrokjali ta' Sant'Urrokku fejn hemmhekk Net News iltaqa' mal-Kanunku Arċiprietu David Cilja fejn kellimna dwar ir-realtajiet li qed taffaċċja din il-komunità fi żminijiet tal-lum. Il-parroċċi fil-Belt għandhom, bħal fil-Furjana, għandhom problema prinċipali. Il-problema li l-popolazzjoni dejjem tixjieħ u min jiżewweġ żgħażagħ li jżewġu jħorġu barra mill-Belt. U allura qed issir popolazzjoni anzjana li fil-waqt li huma l-preżent tal-lum u nieħdu ħsiebhom tuhom servizz, imma ma nistgħux nippreparaw l-għada. Għalhekk qegħdin f'dan iċ-ċentru parrokjali li restawrajnieh u modernizzajnieh biex ikun jista' jilqa' żgħażagħ kemm tal-parroċċja tagħna kemm anke mill-Belt sħiħa għax il-Belt bħala daqs tista' tqisha entità waħda u anke l-laqgħat ta' anzjani, ta' katekiżmu, l-laqgħat tal-kummissjonijiet tal-parroċċja. Jiġifieri l-interess tiegħi u fil-waqt li niċċelebraw minn aħna u minn fejn ġejna, però ir-responsabilità tagħna hija issa. Ġifier kif sa il-parroċċja issa intuha ħajja u anke nippreparawha għall-futur. Mistoqsi dwar il-ħidma li diġà bdiet f'dan iċ-ċentru u għalinna li dan ix-xogħol diġà hija taħalli l-frott. Il-feedback kien tajjeb ħafna. L-ewwel il-post kif ġie immodernizzat grazzi għal fondazzjoni Kenosis, mod speċjali għas-Sur Mawrizio Lapira li ħa responsabilità anka li segwi x-xogħlijiet hawnhekk, jilqak ħafna. Żgħażagħ ħassewhom komdi kemm jiġu għalqat u kemm joqogħdu hawnhekk flimkien f'ambjent sikur. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-450 sena parroċċja se jissoktaw tul din il-ġimgħa kif il-ħadd 31 Ottubru se ssir qudiesa solenni konċelebrata minn Nunzju Apostoliku Monsinjur Alessandro Derico flimkien mal-kapitlu tal-kolleġjata fis-6 ta' Novembru imbagħad se ssir qudiesa ta' Ratt il-Ħajr biex jitfakkar il-51 anniversarju mit-twaqqif tal-għaqda tal-Pawlini.